Lil foqra tinsihomx. Dawn kienu l-kelmiet li l-Kardinal Brażiljan Oms fesfes f'widnejn Jorge Mario Bergoglio, malli kien ċar li hu kien ġie elett bħala il-266 suċċessur ta' Pietru. Imbagħad is-sorpriża fuq il-loġġa ta' San Pietru. Habemus Papa. L-Arċisqof Arġentin ta' Buenos Aires, l-ewwel Papa Ġiżwita u Sudamerikan, kien qed jażel l-isem li jebda Papa ieħor qablu mas-sogra jażlu, Franġisku. Il-Papa l-ġdid bis-sempliċità kollha dar fuq in-nies li ħonqot Pjazza San Pietru u lissen Buonasera. Imbagħad ġest ieħor li ħalla lil kulħadd mibluħ, baxxa rasu u talabhom iberkuh. Kien it-13 ta' Marzu 2013, 9 snin ilu. 60 wara f'San Giuseppe, qaddis li l-Papa huwa devotissimu tiegħu, għamel il-qudiesa tal-inawgurazzjoni fl-ewwel Angelus. Il-mulej ma jejjaqat jaħfrilna, aħna li nejjew nitolbuh maħfra. Kliem li niżel bħal balsmu fuq tant lupa jiena, kliem muftiħ għal tema tant fil-qalb tal-pontifikat tiegħu, il-ħnina ta' Alla. Għal mistoqsija minnu Jorge Mario Bergoglio, fl-intervista li saret lu jwieġeb midneb li Alla ħenna għalih. U l-foqra, fl-Evanġeli Gaudium, il-ferħ tal-Vanġelu, li sbaħetra li kitbilna l-Papa, u jgħid kemm nixtieq knisja fqira għal foqra, knisja li qisha sptar fuq kamp tal-battalja li ddewwi l-ġrieħi, li toħroġ fil-periferiji biex tilħaq lil min biet, imwarrab, mormi. L-ewwel vjaġġ fl-Italja għamlu Lampedusa biex jisħaq fuq il-kwistjoni tal-migranti li qed jispiċċaw mitfuna taħt il-Baħar Mediterran minħabba l-ħitan li jsibu u l-indifferenza ta' ħafna. Nhar il-ħamis ix-xirka mar jaħsel riġlejn il-ħabsin għax għal Franġisku m'hemm ħadd li lid tal-ħnina ta' Alla ma tistax tilħu. Fil-qalba tal-pandemija, il-figura tiegħu waħdu fi Pjazza San Pietru taħt xi taqlil quddiem il-kurċifiss kienet ta' ispirazzjoni u tama għad-dinja kollha. Ivvjaġġa mal-globu iwassal il-messaġġ mimli tama ta' Kristu lill-insara u n-nies kollha ta' rida tajba. Anke fuq il-ħolqien għandu xejdilna għax id-dinja hija d-dar komuni tagħna. Kull vjaġġ internazzjonali tal-Papa jibda u jagħlaq bi żjara lil Santa Maria Maggiore f'Ruma. Is-santwarji huma l-Papa kliniċi fejn il-bniedem isib il-fejqan. Għalhekk kull vjaġġ tiegħu jinkludi żjara lil santwarju għażiż tal-Madonna f'dak il-pajjiż. Għalhekk ukoll li hu ġej jiżur is-Santwarju ta' Pinu. Ġbija tal-Madonna ta' Pinu ġa żaret il-Vatikan fil-Ġublew Marjan tas-sena tal-ħniena fl-2016. Niftakruh ukoll li kellemna f'video messaġġ meta ġew inawgurati l-mużajċi tar-Rużarju fuq dan it-suntir is-sena ta' wara. Tkun il-merħba li nagħtu lill-Papa fostna tirrifletti dak li hu stess qal meta tkellem fuq il-Maltin u l-Awċin li laqgħu lil San Pawl fostna u ġabu ruhom magħhom biħlewwa li ma bħala. I Maltesi sono bravi, sono miti, sono accoglienti.